Il-ħadd it-tajjeb. Illum 8 ta' Awwissu u 19 il-ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għall-qudiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja ta' San Giuseppe Ħaddiem fix-Xemxija. Infakru li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd billi jidħlu fuq il-website bkids.mt. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti jew narfu ħtietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa dan it-19 il-ħadd matul is-sena. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħnina. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħnina. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek Missier. Saħħaħ fina l-Ispiritu tal-uliet adottivi tiegħek biex jistħoqilna niksbu l-wirt li jintwetna.
bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien, il-profeta Elija irħira lejn id-deżert. Wara jum miexi waqaf, nixteħed taħt siġra tal-ġummar, talab li jmut u qal: Issa biżżejjed, mulej, ħudli l-ħajti, għax m'iniex aħjar minn missirieti. U ntett għaddel tal-ġummara u raqat. Kif kien rieqed, messu anġlu u qallu: Mukul, Elija dawar wiċċu u lema ħdejn rasu f'tira moħmija u ġarra ilma. Kiel u xorob u reġa' ntett. Għattini darba ġie l-anġlu tal-mulej u reġa' messu u qallu: Mukul, inkella ma tkunx tifla ħal-mixja li fadalle. Elija qam, kiel u xorob, biex saħħa ta' dak li kell baqa' miexi għal 40 jum u 40 lejl. Sama wasal Horeb, il-muntanja tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb. Kull ħin imbierek il-mulej, tifirħu dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Xandru il-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelisni flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu lej u jiddi bil-ferħ biċkom, ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu, mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżaw minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħin il-bniedem li jisken fih flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Tieni qari mill-Ittra ta' San Pawlo Apostlu lill-Efesi. Ħuti, f'niktux l-Ispirtu s-Santu tal-Alla li fħintom is-siġillati għal-jum il-fidwa. Imrar, saħna, korla, tajjir, ajjat, dan kollu warbuħ minnkom u wkoll kull ħażen ieħor. Kunu twajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin, aħfru lil xulxin, bħalma Alla ħafer lilkom fi Kristu. Kunu mela tixbħu lil Alla bħala uliet maħbuba u jimxu fl-imħabba, bħalma Kristu wkoll ħab lilna u ta' lilu nnifsu għalina, offerta u sagrifiċċju jfuħu quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Jinaw il-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jkollmi dan il-ħobs, jgħix għal dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien il-Lut bdew igergru fuq Ġesu għax kien qal jiena hu l-ħobs li niżel mis-sema. U bdew jgħidu dan mhuwiex Ġesu bin Ġuseppi.
l-missieru l-ommu ma nafuhomx. Mela kif qiegħed jgħid jien inżilt mis-sema? Ġesu weġibhom, toqgħodux tgergru bejnietkom. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missi li batni ma jiġbdux lejja u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun imgħallem minn Alla. Mela kull min jisma' lill-missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Għax mhux xi ħadd qatt ra lill-missier ħlief dak li hu minn Alla u dan li ra lill-missier. Tassew ngħidilkom, min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem. Jiena hu l-ħobs tal-ħajja. Missierijietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan hu l-ħobs li jeżel mis-sema biex min jikol minnu ma jmutx. Jiena hu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jikol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-Mulej. Ġesu qiegħed fis-sinagoga ta' Kafarnaum. Kafarnaum kienet il-belt li adotta għal 3 snin li dam jgħallem u jfejjaq wara li telaq minn Nażaret. U dan id-diskors silta minnu smajnija fil-Vanġelu tal-lum il-kapitlu 6 ta' San Ġwan jitkellem twopru dwar id-dialogu ta' Ġesu bejn il-lut ta' żmienu li jitfixklu meta jisimgħuh jgħid jiena hu l-ħobs li niżel mis-sema. Huma kienu jafu li minn Nażaret li kien mastru daxxa. Fatti jgħidu dan mhuwiex Ġesu bin Ġuseppi li l-missieru u l-ommu ma nafuhomx. Mela kif qiegħed jgħid jiena inżilt mis-sema. Din il-kelma Ġesu qed jidentifika lilu nnifsu, qed jurina lilu nnifsu bħala liben ta' Alla magħmul bniedem. L-inżul mis-sema huwa proprju dan. Liben t'Alla li sar bniedem għalina. Li tnissel fil-ġuf ta' Marija ta' Nażaret, twieled Betlem u trabba ma' dawn in-nies li kienu jafu minn il-mama tiegħu, kienu jafu minnu Ġuseppi u anke l-familja ta' Ġesu. Ma jinsisti jiena inżilt mis-sema. U jerġa' jinsisti il-missier batni. Missierietkom jgħid kielu l-manna fid-deżert u mietu, aħna l-koll immutu wkoll. Għaliex qed jgħidulhom dak li noffrilkom jien mhux għall-ħajja tad-dinja. Fil-ħajja tad-dinja għandna bżonn l-ikel u x-xorb. Dawn huma elementi essenzjali għalina mingħajrhom immutu. Qed jipprova jispjega li t-tagħlim tiegħu u nnifsu huwa tant essenzjali għalina li hija kwistjoni ta' ħajja u mewt. Jiena hu l-ħobs tal-ħajja jgħid. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs, jgħix għal dejjem. Sa dina importanti ħafna li nifhmuha għaliex Ġesu mhux qed jitkellem fuq din il-ħajja biss, imma l-ħajja ta' dejjem. Mela t-tagħlim tiegħu, il-kelma tiegħu, il-fatt li jiena insir nafu nħobbu, mhux se tgħinni biss
f'din il-ħajja, imma wkoll hija bieb miftuħ għal ħajja ta' dejjem. Dan huwa li wieħed Ġesu. In-nies ta' din id-dinja huwa msejħa biex jagħmlu l-ħajja fuq l-art mill-aħjar li jista' jkun. Il-mulej qed iwedna wkoll il-ħajja ta' dejjem. U jgħid xi ħaġa li għan-nies ta' żmienu kienet xokkanti ħafna. Il-ħobbs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Dan hu li qegħdin niċċelebraw bħalissa il-Qudiesa, l-Ewkaristija. Minn hawn ftit ieħor aħna ntellgħu il-ħobbs frott tal-art u xogħol il-bniedem, l-inbit frott il-enba u xogħol il-bniedem. U bil-qawwa tal-Ispirtu Santu jinbidlu fil-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Mela aħna nippreżentaw il-Alla elementi li jgħinuna l-ħajja tal-ġisem, il-ħobbs, l-inbit, kollox bil-qies. Imma l-mulej jibdilhom fikel tas-sema, fikel li jwassal għal ħajja ta' dejjem. B'xi mod l-Ewkaristija stess tallimna li hemm kontinwazzjoni bejn din il-ħajja u l-ġenna, bħal m'hemm kontinwazzjoni wkoll sfortunatament bejn din il-ħajja u l-infern. It-tnejn minn hawn jibdew l-aħwa ta'. Aħna nistgħu nagħmlu did-dinja infern għalina nfusna jekk insiru skjavi tal-mibeda, tal-ejra, tal-ħażen. L-infern nibdew minn issa, inkomplu għal dejjem. Imma l-ġenna minkejja dnubietna nistgħu nibdewha wkoll minn issa, tgħidu li kif. Daqskemm għandi dbatija, kultant xi ftit inkwiet ukoll ma jonqos, nuqqas ta' saħħa. Kif tgħid li nibda l-ġenna? Ħabib, inti tobot il-xi ħadd? Le. Tgħin lill-proxmu iva. Għandek paċi fil-qalb tiegħek? Nipprova, Sinjur. Inti qiegħda fuq l-għadba tal-ġenna. Tgħidli ma taf kemm għamlu li ħsara, imminti jekk tara xi fil-bżonn minn daw se tagħmilu ħsara, le. Jekk tara ħassu ħażin fit-triq tibqa' għaddej jew tobżoqlu, le. Qiegħed fit-triq it-tajba. Qiegħda fit-triq it-tajba. Għaliex Ġesu meta jgħidilna jiena u l-ħobbs tal-ħajja ta' dejjem qed jgħidilna minn issa għaliex il-ħobbs li joffrilna nirċivuh issa f'din id-dinja. Kemm ħaġa sabiħa anke meta nkunu fl-isptarijiet, fir-residenzi tagħna, anke fid-djar tagħna ma nistgħux noħorġu, nitolbuh lill-kappillan, anke l-kappillan tal-isptar, nibatulhom risposta. Jiena nixtieq nirċievi l-Ewkaristija. Ommi, missieri jixtiequ jitqarbnu. Illum fir-residenzi, fl-isptarijiet, mhux bil-forsi jiġi l-patri bil-qampina bħalma kien jagħmel qabel, it-qarbin le. Biex kulħadd ikun fil-libertà, irid jistaqsiju, ma ħafna drabi ma nkunux nafuha di. Tagħmel ġimgħa l-isptar, tgħidli ħadd ma ġie qarbinni, ma Sinjura inti titlob da żmien jekk inti tgħidilhom li n-nurses għandhom id-dover jafżaw biex imbagħad is-saċerdot jew ministru ta' tqarbin jagħtik l-Ewkaristija. Għaliex? Għax għandna bżonnu l-Ġesu. Is-sagramenti ma nħalluhomx għall-aħħar biex nibqgħu bil-mentalità għamlulu l-griżma ta' jirwasal fl-aħħar. Li aħna mhux fl-aħħar nirċevuh il-Ġesu anke matul it-triq. Għalhekk l-għażla ta' dak il-qari sabiħ li smajna tal-profeta Elija li qata' qalbu u li ntelaq għal-mejjet, l-anġlu tabtablu fuq spallejh jgħidlu kul, ħalli tkompli timxi fit-triq.
għal darba darbtej. U dak huwa ġbija sabiħa tal-Ewkaristija li hija vjatku mhux għall-aħħar, vjatku huwa xi ħaġa li tuħu miegħek. Jisu packed lunch, għalma triq. L-Ewkaristija għalhekk vjatikum vija għax huwa l-ħobs tal-pellegrini, ta' dawk li qegħdin mixjin fil-ħajja. Mela llum nitolbu l-mulej biex aħna nersqu lejn dan l-ikel tgħidli mimli dnubiet, grazzi. Itlob is-saċerdot jaħfillek f'isem Ġesu. It-qarbina stess taħfer id-dnubiet venjali dawk nagħmlu minnhom bil-gżud matulek ja ġurnata. It-qarbina stess taħfirhomlok dawk id-dnubiet. Meta jkollna xi wieħed naqriżja toħxon immorru għand is-saċerdot midneb bħalna u ngħidulu imma l-mulej tak din il-qawwa li jiena m'għandix li taħfir li dnubieti. Fismu kemm ħaġa kbira din il-ħaġa. U hekk inħejju ruħna biex nilqgħu dan il-ħobs tal-ħajja li huwa l-ħajja mhux għall-punt tal-mewt u li wassalna għall-ħajja ta' dejjem. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħala is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu llum l-ewwel nett tal-Knisja l-Qdusija tiegħu l-Papa għalina l-isfijiet tas-saċerdoti biex aħna nkunu ministri denji tal-Ewkaristija. Nitolbu għal dawk ħutna li anke minħabba l-pandemija dbedu mill-quddies speċjalment ta' nhar ta' Ħadd. L-ewwel nett biex ikomplu jsegwu dawn ix-xandiriet u nitolbu għal kull min jiffaċilita it-trasmissjoni tal-quddiesa u jagħmilha possibbli. Imma nitolbu wkoll il-grazzja li aħna ma ndumux speċjalment min għadu ma resaqx il-Knisja nitqarbnu bil-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Nitolbu għal ħutna li f'ħajjithom ġew imrejqa bil-ġisem u d-demm ta' Ġesu fl-Ewkaristija biex huma li issa waslu fl-għena ta' dejjem ikollhom il-faraġġ tal-uljiet. Nitolbu għal morda kollha tagħna fl-isptarijiet, fir-residenzi speċjalizzati, fid-djar tal-anzjani biex ma jaqtowx qalbhom mill-ħnina ta' Alla, ikollhom l-għajnuna ta' min jieħu ħsiebhom u wkoll ikollhom min itaffilhom l-għaġġ tal-Ewkaristija. Nitolbuk mulej għas-saħħa tad-dinja permezz ta' tant tobba, ta' tant nurses, ta' tant konsulenti, tant frontliners. Mulej ibqa' ħsiebna
u fejjaqna. Nitolbu. Nitolbuk mulej tilqat talb tagħna u tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bislim u lejn il-Knisja tiegħek u ilqa' l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kontint fil-ħnina tiegħek li tajt tal-grazzja li toffri omlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedtu fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismejju tal-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smowiet. Imbirek min ġej fisem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li mela kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu
li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Franġisk u San Dominku u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tax u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek issalvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Fix-Xemxija dedikata lil San Giuseppe Ħaddim u li hija knisja li għandha l-istil tal-knejjes Franġiskani li nsibu b'mod speċjali fl-Italja. Ħafna mill-affarijiet tal-knisja ta' qabilha qed jintużaw f'din il-knisja. Fosthom it-tabernaklu, il-via sagra, il-bankijiet u anke l-irħam tal-art li ġie mnaddaf u reġa' ntuża. L-istatwa ta' San Giuseppe hija ta' Paolo Camilleri Cauchi. Il-kurċifiss ingħata lill-Patrijiet Kapuċċini li jieħdu ħsieb din il-Knisja mill-Blue Sisters wara li kienu ġew mitluba iħallu Malta. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta biex tkompli tgħin lil persuni fil-bżonn jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mti/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nitolbu għal persuni kollha fil-bżonn. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.